نعملوا قص نعمل كولتا جينا نحب لا تسيرفيس للالا ونشتيق اللي دان الان نوصلوا لاصحاب يا بطيني يوحنا Għalija it-tajjeb li jistgħu jieħdu mill-abbatini hi li waqt il-laqgħa t-tfal jitgħallmu l-valuri li jrid minnhom Kristu biex hekk ikunu jistgħu jimxu fi triq tajba. Dan iż-żmien li t-tifel ilu abbati li jissaddew naqra ta' snin mhux ħażin, jien nixtieq u jkompli jifforma l-karattru tiegħu, jersa' iżjed u jkun iktar konfidenti fil-ġibda tiegħu lejn it-tagħlim tal-Knisja u jimxi fuqhom, nixtieq u jkun dejjem ta' servizz għall-oħrajn. Dan it-tip ta' ambjent jiġu jkun ħafna inqas egoist, jaħseb ħadd ieħor jaħdem f'teamwork. Fil-fatt li jibqa' miexi dejjem fuq il-passi ta' Ġesù. Nuhu pjaċilli u lidi u mabbatini għax jagħtu s-servizz fi knisja speċjalment fil-festi u jkunu viċin is-sagrament. Jednibat it-tifel tiegħi abbati biex jitgħallem iktar fuq Alla, jitla' raġel valuri sodi u jkun viċin Ġesù waqt li jkun qed jagħmel is-servizz tiegħu fuq l-artar.